Inkontru l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Serata spettakolari live bis-sem tal-Malta Concert Orchestra imżewqa b'mużika ritmika mill-Amerika Latina. Monotonija hija produzzjoni ġdida bis-sem ta' seffina mill-grupp Concept of Movement li tesplora t-tfittxija umana għat-tifsir u l-konnessjoni għall-bil-ġenn ta' kuljum. Il-belt kapitali se tinxtel b'tnemmin ta' xemat waqt l-attività Museums by Candlelight li waqta tistgħu tgawdu 5 mużewijiet differenti. Bi programm mimli attivitajiet diversi postijiet madwar Malta se jservu ta' palk u sfond għal edizzjoni oħra tal-Malta International Arts Festival.